Kif qed toqrob dejjem aktar edizzjoni oħra tal-konkors Kanzunetta Indipendenza, Net News tkellem ma' Charles Bellija li fi żmien kien jorganizza konkors ieħor, is-Singers Festival, qabel ma beda jiġi organizzat il-konkors kif nafuh illum. Mela, il-konkors Kanzunetta Indipendenza fil-fatt twielet biex noħolqu varjetà anke fiċ-ċelebrazzjonijiet tal-Festa tal-Indipendenza. U t-tieni biex ikonna mużika mhux biss klassika li dak iż-żmien kienet issir, kien isir kunċert klassiku, imma jkollna wkoll il-kanzunetti popolari. U barra minn hekk ninvolvu anke nies li mhux soltu li kienu jinteressaw ruħhom f'dawn l-affarijiet. Bellija spjega kif kienu jnaqdu grupp ta' persuni biex beda jsir dan il-festival. Dak iż-żmien konna bdejna jiena, kien hemm Charles Stroud miegħi u l-mara tiegħu, kien hemm Johnny Camilleri għal teħ il-ġenna. U kienu xi helpers oħrajn. Charles Bellija qal li mal-ewwel kien sar kuntatt ma' għaqda ta' kompożituri u kittieba Maltin, fetħu l-applikazzjonijiet u sar l-ewwel konkors li kien isir fuq 3 ijiem, żewġ serati eliminatorji u l-finali. Spjega li minkejja li dan il-konkors intrabat mal-attivitajiet tal-indipendenza, l-iskop ma kienx wieħed politiku. Għalkemm kien organizzat minn partit politiku, ma ridniex li jkun hemm doża qawwija ta' politika fih, għalkemm imxejna bit-tema. It-tema kellha tkun l-indipendenza. Charles Bellija spjega kif dan il-konkors kien irnexxielu jiġbed kantanti u awturi ġodda. Il-konkors Kanzunetta Indipendenza din is-sena se jsir fuq żewġ serati fit-18 u 19 ta' Settembru li se jxandru live fuq Net Television fid-9 ta' filgħaxija. Dawn se jsiru fuq palk armat u attrezzat b'dawl u sound professjonali barra l-bini tad-dar ċentrali. Il-kanzunetti jridu jiġu sottomessi sal-ġimgħa 30 ta' Awwissu u se jiġu ġġudikati minn 7 membri tal-ġurija bejn l-4 u l-5 ta' Settembru li sussegwentement jgħaddu 20 finalisti minn kull kategorija.